L-Exprimi Mħallef Noel Arrigo tem is-sentenza ta' 33 xahar priġwenerija. Minnhom huwa se jkun serva 22 xahar wara li benefika mir-remission. Fis-26 ta' Novembru tal-2009, l-Exprimi Mħallef kien instab ħati fost oħrajn li fis-sena 2002 aċċetta ftit aktar minn 11,000 euro biex fl-istadju tal-appell naqqas sentenza ta' priġwenerija dwar traffikant ta' droga ta' Mario Camilleri, magħruf bħala l-imnieħru minn 16 għal 12 sena. Huwa kien ikkundannat 33 xahar priġwenerija, sentenza li kienet ikkonfermata f'Mejju tas-sena l-oħra fl-istadju tal-appell. Noel Arrigo kien intbagħat biex iservi s-sentenza tiegħu fit-taqsima forensika tal-Isptar Monte Carmeli. L-awtoritajiet tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin kienu qalu li dan kellu jkun pass temporanju sakemm il-kundizzjoni tal-Exprimi Mħallef tkun ċertifikata bħala stabbli. F'Marzu tal-2007 l-ex Mħallef Patrick Vella kien ikkundannat sentejn priġwenerija wara li ammetta li wkoll aċċetta flus b'rabta mal-istess każ. Huwa kien ħareġ mill-Faċilità Korrettiva ta' Kordin f'Lulju tal-2008 wara li wkoll ibbenefika mir-remission.